59 kunsill lokali, 6 kunsilli reġjonali u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali għaddew il-kontijiet finanzjarji tagħhom awditjati lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. 9 ma ppreżentawhomx fil-ħin. Dan joħroġ mill-aħħar rapport li l-Awditur Ġenerali Charles De Guara ippreżenta lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia. F'din l-analiżi l-awditur jirrikonoxxi b'mod pożittiv li l-awtoritajiet lokali kollha li ġew awditjati issottomettew risposta bil-miktub għan nuqqasijiet identifikati mill-awdituri. Minkejja dan sejjaħ bħala inaċċettabbli l-fatt li ċertu nuqqasijiet jibqgħu jiġu elenkati sena għall-oħra. Żied li f'eżerċizzju ta' konformità mwettaq mill-NAO fuq il-Kunsillu Lokali tal-Mellieħa, in-Nadur u x-Xajra ġew identifikati bosta irregolaritajiet, l-aktar għax ma kinux qed jiġu osservati ir-regolamenti tax-xiri pubbliku. Is-Sur De Guara stqarr li r-repetizzjoni ta' ċertu nuqqasijiet bħal żbalji fl-accounts, tmexxija inadekwata tal-assi fissi u amministrazzjoni dgħajfa tal-ammonti li għandhom jitħallsu lil kredituri jindika li dawn in-nuqqasijiet mhux jiġu indirizzati b'mod effettiv. F'dan il-kuntest tenna ħtieġa li jissaħħu l-mekkaniżmi ta' supervizjoni mid-Dipartiment flimkien mal-investiment fit-taħriġ tal-impjegati u li jiddaħħlu azzjonijiet konkreti biex jitjieb il-kontroll intern. Enfasizzaw wkoll l-importanza li waqt li d-dokumentazzjoni tingħata fil-ħin l-awtoritajiet għandhom jikkommettu ruħhom b'mod sħiħ ħalli jissolvew il-kawżi ewlenin. Is-Sur De Guara elenka bosta nuqqasijiet oħra fosthom nuqqas ta' evidenza fir-rapporti ta' 37 awtorità lokali, il-possibilità ta' diffikultajiet biex 9 kunsilli lokali jonoraw l-obbligi finanzjari fil-futur u li 18 il-kunsill lokali rapportaw li ma kellhomx biex iħallsu l-ispejjeż tagħhom ta' kuljum. Temm jgħid li 33 kunsill lokali, 2 kumitati reġjonali u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali rrapportaw żbilanċ.